Insellmilkom u nistedinkom għal 5 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Għadna kif iċċelebrajna l-miliet, għada jekk Alla jrid niċċelebraw il-festa tal-familja Mqazza. F'moħħi ġieni kwadru antik li kellna d-dar meta jiena kont tifel, kwadru kbir ta' żejt xi ftit imdallam li fih kien hemm impitra xbija ta' xwejjaħ xmun bleħħja kbira li kienet impressjonani ħafna meta kont xkejken u fidejh it-tarbija ta' twelid Ġesu illi skont il-Vanġelu ta' San Luqa li sejrin nisimgħu fil-festa tal-familja Mqazza ta' din is-sena jiġi ppreżentat fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Ix-xwejjaħ xmun xi ftit b'dellijiet imdallma fuqu daqs li kieku jesprimu l-Antik Testament kollu imma li qed josfideh dik it-tarbija mdawla, Sidna Ġesu Kristu illi twieled għalina. Kemm hu sabiħ l-innu li sejrin nisimgħu is-sosit tista' tħalli il-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Ix-xwejjaħ xmun flimkien ma' ix-xwejħa Anna jiġdu li Ġesu huwa id-dawl tal-ġnus u glorja tal-poplu tiegħu Israel. Imma niċċelebraw il-festa tal-familja Mqazza. Forsi San Luqa joħroġ għad-dawl ir-rwol sabiħ ta' Giuseppi u Marija illi jobdu f'kollox il-liġi ta' Mosè, il-liġi tal-mulej. 40 jum wara twelid skont l-obbligu Marija titla għar-rit tal-purifikazzjoni tagħha u San Giusepp insisti li jagħmel żewġ riti oħra anki jekk ma kinux obbligatorji. Il-preżentazzjoni tat-tarbija lil Alla fit-Tempju ta' Ġerusalemme u r-riskatt tal-ewwel iben. Fedeltà f'kollox kemm hi sabiħa. Giuseppi u Marija ixiru xempju ta' dik il-familja illi toss iċ-ċentralità ta' Alla fih ħdana u tfittex dejjem tagħmel ir-rieda tal-mulej għaliha. Kemm ikun sabiħ għall-familji nsara tagħna li kieku kellna din il-grazzja kbira li kellha l-familja Mqazza. Li Alla jkun fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna u li spiss f'sitwazzjonijiet mhux għal kollox ċari u xi kultant diffiċli u problematiċi induru lejh u ngħidu mulej, inti xi trid minna. Il-familja nisranija tal-lum għandha ħafna domandi x'tagħmel lil Alla. Alla jwedna li bħalma għamel ma' Marija u Giuseppi jenna, jindukrana u jbierek il-familji kollha tagħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jiem tal-miliet sbieħ u qaddisa u l-mulej jagħtikom is-sliem. Insellmilkom.